Il-qtuħ fil-provista tad-dawl madwar il-pajjiż nhar is-6 ta' Awwissu kien ikkawżat minn sajjetta li laqtet parti mill-infrastruttura tan-netwerk bejn Malta u Sqallija. Dan jirriżulta mill-analiżi li saret bejn l-Enemalta u Terna Rete Italja. Inġinieri miż-żewġ kumpaniji konfermaw li l-interruzzjoni seħħet tal-ħabta tal-5-20, mument li fi Sqallija kienet għaddejja mal-tempata qalila. Kien hawnhekk li s-sistema tal-protezzjoni li tinsab fil-matab kienet attivata bil-konsegwenza li numru ta' lokalitajiet sofrew qtuħ ta' dawl. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta, Frederick Azzopardi, sostna li minn dan l-inċident irriżulta wkoll aspett pożittiv. Bażikament, il-protezzjoni li għandna aħna ħadmet tajjeb, ħadmet biex tipproteġi il-netwerk li għandna ġewwa Malta. Li kieku il-protezzjoni ma ħadmitx, ovvjament il-konsegwenzi setaw kien ikunu għal. Biex is-sejjed ta' is-serġ biex ma tidħolx ma tħolix u tagħmel ħsara mill-netwerk tagħna, minn is-serġ u li oriġinat minn is-sejjed ta' daħlet is-sistema ta' protezzjoni. Fis-sarija tal-Enemalta kompla jkun spjegat li wara l-inċident sar kuntatt bejn l-Enemalta u Terna biex ikun stabbilit li n-netwerk Sqalli kien stabbli u għalhekk iż-żewġ grids setgħu jiġu sinkronizzati.